Niltaqgħu miegħu fid-dar tal-anzjani tal-Mosta, ipoġġi bil-qiegħda u jibda jirrakkunta b'passjoni dak kollu li għadda minnu flimkien mal-perit Domingos Mintoff. Nistaqsuh dwar l-ewwel darba li jiltaqa' miegħu proprju 54 sena ilu. Kien kont qed nittajpja jew nikteb insomma u poġġi l-perit kont għadhom l-qajt miegħu. Għalli kif qed tikteb. Għatlu qed nikteb jien. U għastemmen, ġizom li rasi, għalli rasek għamela għaw. Għalli l-karta għamelaw, għatlu jimma naras taħtlu b'noċċali, għalli ma ekk għamela, għalli kif snajlek jien, għalli inti għadbati. Dak iż-żmien kien ġurnalist mal-ġurnal tal-Partit Laburista is-Sebħ li mbagħad biddel ismu għal Ħelsien. Ħafna ma' smiti kodna rapportom jien. Bil-pinna. U tant kien oratur kbir jitkellem bil-mod illi kont nleħħaq miegħu. Lilin mill-politika Lino jaf lill-perit Mintoff fuq bażi personali. Darba fost l-oħrajn Domingos Mintoff stieden lil Lino imur jowm miegħu f'xrobb laġine. Meta qbis l-ewwel darba fi Christmas, il-baħar kien iffriżat, imma tidraħ. U mbagħad bqajt immur miegħu kull jum għal 3 snin. Lino jgħidilna li l-perit kien imur jowm kuljum u aktar mal-baħar ikun imqalleb, aktar kien jieħu pjaċir jowm. Mhux l-istess iżda għal Lino li spiċċa kollu migruf meta ipprova jitla mill-baħar. U fuq xiex kienu jitkellmu meta kienu jkunu l-baħar. U kien jaqbad diskursata. Kultant kien jgħidilna l-lum politika. Imma ma tiksera, u stess l-ordni. Jgħid li l-perit Mintoff kellu karattri differenti. Meta jkollu burdata tajba, m'hawnx aħjar minnu. Meta jkollu burdata tajba, m'hawnx aħjar minnu jiġi ċajta miegħek hekk. Meta jkollu burdata ħażina, warrablu meta jkollu burdata ħażina.